Komplit il-kumpilazzjoni ta' ġordinat Soppardi, magħrufa aħjar bħala l-Elċapo ta' Malta, li jinsab arrestat b'rabta ma' traffikar u possess ta' droga. Ġordinat Soppardi sostna li dakinhar li prova jaħrab mill-pulizija wara ġirja bil-karozzi fil-Madlina u m'għandunax il-karozzi kienu tal-pulizija u ħarab għax beda jibża min-nies li kienu għedduh fil-passat. Quddiem il-Maġistrat Natasha Galea xi Berras xhiedu żewġ spetturi tal-Pulizija. L-Ispettur Alfredo Mangion xhed li fit-22 ta' Lulju l-Pulizija rċevit informazzjoni li l-imputat kien qed jikser il-kundizzjoni tal-ħelsin mill-arrest tiegħu. Huwa kompla jgħid li għad Soppardi ntlama ħin-naxxar isuq vettura. Wara li l-Pulizija rnexxilhom iwaqfu l-vettura ta' għad Soppardi fil-Gargur, l-uffiċjali ġabru borża li kien fija 130 gramma sustanza bajda, suspettata li hija kokaina. Matthew Charles Costigan ta' 35 sena nżamm arrestat wara li ġie mixlin li kkaġuna ġrieħi gravi bl-embuba lill-ġar tiegħu wara inċident fuq bar mill-ilma. Quddiem il-Maġistrat Natasha Galea xi Berras il-ħamis wara nofsinhar, l-Ispettur Edmond Kuxkiri akkuża lil Costigan li kkaġuna ġrieħi gravi lill-vittma li insulta u għeddet, attakah u kisser il-paċi pubblika. L-Ispettur Kuxkiri spjegat li minn CCTV cameras raw li dakinhar tal-inċident l-akkużat daħal fil-ħanut tal-ħelu tal-ġar flimkien ma' ibnu żgħir u ħabat mal-vittma. Imbagħad Costigan ħareġ l-embuba mill-basket tiegħu u sawwat lir-raġel biha. L-akkużant kien qal lill-pulizija li kien aggredixxa lir-raġel għax kien jibża minnu. Waqt l-investigazzjoni ħareġ li ftit qabel hu il-vittma kien bat lill-pulizija filmati ta' CCTV li juru li l-Costigan jitfa' bar mill-ilma fuq il-van tagħhom li waħsal għal argument. Costigan wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni talbet li l-qorti toħroġ ordni ta' protezzjoni favur il-vittma kif ukoll il-familja tiegħu. Bdiet il-kumpilazzjoni ta' xhieda kontra Mustafa El Madon, Zazzu Bulgaru ta' 28 sena, li ġie arrestat il-ħadd filgħaxija wara li nqabad bi 38 kilo droga. Dan ġie mixli bl-importazzjoni ta' droga kokaina, eroina u kannabis bi skop ta' traffikar. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Natasha Galea xi Berras, tkellmet l-Ispettur Justin Grek mill-Iskwadra ta' Kontra Droga, li qalet li l-valur ta' din il-qabda ilaħħaq il-miljun u nofs euro u li ġiet importata permezz ta' van li wasal bil-baħar minn Sqallija. Ir-raġel inqabad permezz indikazzjoni mill-kelb ta' dwana minkejja li droba kienet moħbija f'kompartamenti foloz. Fost l-oħrajn intqal ukoll li meta ġie avviċinat mill-Pulizija El Madon qalilhom li fil-van kellu ċċana u wikel tal-annimali li ġabhom mill-Awstrija.